Perhaps we need some outside universal threat to make us recognize this common bound. I occasionally think how quickly our differences worldwide would vanish if we were facing an alien threat from outside this world. Perhaps we need some outside universal threat to make us recognize this common bound. I occasionally think how quickly our differences worldwide would vanish if we were facing an alien threat from outside this world. Tal-li għedinaw, għaddar boħra, grazzi il-ki tal-lu, li sapmiej, mela qabel ma nibdew għandi daqxej ta' announcement ngħidilkom. Ricky għandu podcast ġdida, nħeġġiġkom li segwuh, issa nitfawkom il-links għalih. U l-lum ħan id-diskutu il-ritratti u il-sightings tal-UFOs għaw Malta. Mela kit, xanna siħbi. Alright, Nistennaw naqra nis jidħlu. Ejwa. Xi ħaġa ġdida li ħarġet illum ma nafux? Le, bħalissa qsu kollox wieqaf hawnna qed nara ħjiena ngħidlek li għadni kemm rajt xi intervista ma' ta' dawk il-natives Brażiljani, kienet interessanti ħafna. ħarġet 12-second clip translated bl-Ingliż. Tħallna fid-dettal fil-podcast. Il-biraħ irrekordjajna podcast ukoll. Tħallna fid-dettal. U tħallna naqra iktar fid-dettal. Għal minn ma raħx dan il-video qiegħed ixxerjat fuq il-paġna ta' Kuntatt UFO Malta. Nħeġġixkom issegwuna wkoll ġifieri għax fuqha nirrapportaw anki sightings Maltin speċjalment. Imma ukoll nixxerjaw news mad-dinja kollha ngħidlek. Da bażikament dan l-intervista kien hemm podcast insomma u stiednu żewġ natives Brażiljani, Indjani ngħidlek. U daw bdew kellmuhom fuq l-aljeni u daw l-affarijiet u kif qalulhom il-kelma alien daw bħal speċi bdew jgħidu x'inhu alien, ma jafux fimt il-kelma alien ma jafux x'inhi. U da orewhom ritratt jew ċoe depiction ta' dak li aħna ngħidulu grey alien. U da kif orewhom qallhom Wakamambu. Bħal speċi meta smajtu jgħid dal-isem ħsbtu jirreferi għal dak il-kreatura li qed jgħid bismu. Fil-podcast ħallejt fidejk għax diżastru. Anki jien, kelli niċċekkja qabel il-podcast kelli niċċekkja eżatt kif tajda u naħseb anke issa mhux qed ngħidha tajjeb, imma insomma. U da insomma kif qallu dak Wakamambu, qallu Ant People. Għal dawk huma qallu Ant People. Issa l-istorja tal-Ant People aħna smajnija ħafna drabi anki ġifieri il-Hopi Indians, it-Turkija jissemma din il-ħanajtek il-mit jew għajda li trid insomma. Bra flaxija tħaltu mbagħad niċċekkja wara li semmejt lit-Turkija u hekk u hemm subterranean complex kbir. Ejju hekk. Ikbar milli għandna hekk. Jiġifieri. Apparti minn hekk bħala sightings u bħala kien hemm każijiet ta' abductions ukoll, pereżempju, jien kif tkellimna l-bieraħ. Forse naqra żgħira xettiku fuq din biċċa xogħol tas-sajt tal-abduction. Xtaqt insaqsik fuq ukoll ta' Gary Nolan l-NHS qed jgħid li qegħdin hawn. Hija, di Għax tħaddidna fuq qalbiera. Għax aħna qogħdu nitkellmu għaljeni. Il-kelma ħanajtek li hija aktar indi x'ismu għaw bħalissa bħala trend in voga hija NHS. NHS fisser non-human intelligence. Għax
tamel sens non-human intelligence u ħanajlek għalfejn. L-għonet inti meta tajt alien, orajt t-referi għal xi ħaġa li mhijiex native tad-dinja tagħna. Jew mhijiex native għall-art tagħna. Biraħ tkellimna fuqha wkoll dil-ħaġa. Imma il-kelma propja alien illum il-ġurnata bil-flufoloġija immorru mill-ewwel għall-extraterrestrial. Imma meta nitkellmu fuq NHIs, non-human intelligence, qegħdin nirreferu illi dan il-fenomenu huwa intelligenti. Dan il-fenomenu qed jagħmel xi ħaġa, xi ħadd qed ħanajtek isuqhom dawn il-vetturi, jekk kienu ma vetturi fuq kollox. Jiena nifhimha li meta inti tara ajruplan sinjal li hemm pilot jew at least xi ħadd qed jikkontrolla at least remotely, hemm intelligenza warajha. Mela aħna nistgħu ngħidu li dal-fenomenu dejjem ovvjament jekk huwa vera li jiena nemmen li huwa vera li dal-fenomenu huwa anomalu. Hemm intelligenza warajha. Jekk hemm intelligenza warajha, hemm kreatur, hemm ħanajdulu naf entità. Hemm xi ħaġa ħajja, hemm xi ħaġa ħajja, konxja, intelligenti. Konxja, għandha consciousness, intelligenti. Qed tagħmel xi ħaġa f'moħħhom għandhom daw il-kreaturi jew għajdulhom li trid daw l-NHIs. Allura llum il-ġurnata sirna qegħdin nirreferu għalihom non-human intelligence. Non-human għax daw l-affarijiet li naraw itiru daw ngħidulhom UAPs, UFOs, whatever. Warajhom hemm xi ħaġa, hemm xi ħadd, xi ħaġa intelligenti. Da ma naħsibx li hija xi ħaġa li di faqset bin-natura, fimt, bħal annimal, da inti annimal jekk qatt ma rajt bħalu, kombinazzjoni l-bira kont qed nara li għadhom kemm skoprew gecko ġdid, wiża ġdida. Subaħ twal, għajnejh ħomor, ġifieri, ma illum qed nirreferu għalih għal gecko għaliex għax għandna simili tiegħu. Mekk inti għandek vettura, li dil-vettura xi ħaġa jew xi ħadd qed isuqha. Sinjal li hemm intelligenza warha, tagħna mhumiex. Mela l-konklużjoni x'inhi? Mhux non-human intelligence. Issa eżempju, inti rajtu l-film Nope? Aha. Issa fil-film. Ma ġobniex. Ma ġbokx rajt, imma eżempju l-idea hi li l-UFO ħajja. Dik toġobna ħafna. Dik toġobna ħafna li di actual. Dak il-ktieb li ġieli tkellimtna fuq u nsejt jismu. Ġieli tkellimna jiena u David Patch fuq, nsejt jismu l-ktieb. Ta' Cryptoterrestrials. Le, da jiddiskrivi fejn ikun hemm daw l-esseri li jgħixu ġo l-isħab u aħna ma narawhomx, nsejt l-assja jismu. Ok, anki. Imma bat naqraħ u naqraħ online imma spoiler alert l-ewwel podcast sober diffiċli. Jienu ġieħ ras dam qiegħed. Le, ifimni, kollox huwa possibbli li anki ħanajdulu hekk il-UFO dan il-vettura taf ikollha consciousness tagħha. M'għandniex għalfejn nistaġbu, llum artificial intelligence by time nimmaġina li għat ikun hemm ħanajt karozzi, ajruplani, jgħidulhom li trid vapuri li jkunu pilotless, ġifieri ma jkunx hemm meta isuqhom, ikunu kapaċi jieħdu d-deċiżjonijiet huma jitalmu minn xulxin u naħseb anki self-replicating ukoll. Bħal karozzi self-driving. Ekku. Ġifieri hija xi ħaġa li hija possibbli u li anki the actual flying object li qegħdin naraw taf ikollha consciousness tagħha, però still kif naraħħa jien ta' ġifieri xorta ma ngħidx illi it's the first, ġifieri xi ħadd tagħmilha. Bħat tiġi ġew tal-bajda minn ġie l-ewwel, fimt? Bil-forsi tiġi. Issa ovvjament throughout history, throughout l-istorja tal-ufoloġija dejjem smajna li hemm dawn il-pilots għajdilhom li trid, daw il-occupants, hemm ħafna titli tagħhom daw ħafna stejjer, hemm dik l-istorja ta' dak li kien soldat fi żmien il-Vjetnam fej beda jirrakkonta li ma nafx jekk rajtix li kienu jaqgħu daw jew jinżlu u mbagħad kienu jmorru fil-post
Għax huma kellhom biċċa section li fejn la il-komunisti u laqas l-Amerikani ma kellhom da no man's land, ġifieri kienet ma kienx taħt il-gwerra, ġifieri kienet iżolata għalija. U mill-lider daw kienu jaqgħu hemmhekk u kienu jmorru jiġru biex jiġbruhom. U kien qal wara ċertu ħin they go limp. Ġifieri jintfew. Ma fiex din l-istorja. Kont rajt ukoll podcast ta' Richard Dawla, ma nafx jekk rajtix, fej jibda jgħid li aħna ma nistgħux insuquhom. Għax they require consciousness. They require consciousness. Allora consciousness tagħna mhijiex applikabbli għal maħalek ma nistgħux insuquhom. Fil-fatt di għalu ħafna nies di li il-vettura tinstaq mhux bil-controls. Ġi ma minix qed nimmaġina li inti ħatara xi joystick, xi steering u għajdlu li dejjem l-istess kliem li ma jkollhom xejn. Għalkemm, pereżempju, Bob Lazar għal memx controls, għal memx buttuni, għal memx screens, kull ma semma għal hemm isu twieqi illi wara ċertu ħin ma irnexxilhom jixgħaluhom u għandu kun jiġu translucent u tista' tara barra u għal mhux xejn speċjali għax għandna Magic Glass. Mhux hekk. Għal nużawhom aħna. Mhux hekk. Imma xi ħaġa li x'ismu għaw li Bob Lazar kien qal kien hemm 3 seats żgħar. Alright, xettiku ħafna fuqhom. Però dawn jgħidu ħanajtek li huma jikkontrollawhom by means of consciousness. Hija interessanti wkoll dik it-teorija. Għandna xi mistoqsija min? Għal-issat m'għandniex mistoqsijiet? Ma, nibdew nduru ritrattiġbi. Fuq il-paġna kuntat Jufo Malta nirċievu ħafna sightings, ovvjament ħafna mis-sightings jiġu filterjati wkoll għax ġieli ninduna ngħid isma' ngħid ċar bużieqa jew isma' din hija whatever Chinese lantern jew jiena f'ajruplan, pereżempju riċenti rajna anki bżieżaq. Ejwa, kien interessanti ostjada. Kien interessanti ħafna, kien hemm każ partikolari minn għalija dak kien is-sena l-oħra, cluster ta' oġġetti bojot, għawdex minn għalija, kienet waħda minn dawk is-sightings li vera kienet intriguing, ġifieri vera ħadd pjaċir, ġifieri nanalizza l-video u hekk. Mbagħad meta bdejt naqbad stills u nanalizza anke l-stills u hekk, bdejt nara ħafna similaritajiet ma' bużieqa, ma' bżieżaq normali bojot, ġifieri mhux qasuma helium balloons, sorry, mhux tal-foil il-majler. Mux tal-majler balloons, ġibbużi anormali tal-lakstu biex niftehmu għaw tal-latex. Tal-latex. Kienu jidru gbar li intrigatni bħala sajtin kienet għax vera bdaw jagħmlu ċertu formation, line, u batħem minnom għamlu salib ukoll, ġifieri kien hemm minn għalija fil-lira ta' 5 u fil-lira ta' 4. Cross jew 3 għax kemm kienet. Ġifieri kien hemm qisu ħanajtek synchronization bejnietom il-mod kif bdew itiru. Però meta tidżum jasew u tara l-video mbagħad niftakar kont għaddejtu lil Mirko għax Mirko ovvjament fejn jidħol videografi ħafna ħanajtek intis iktar minni fuq dawn l-affarijiet. Indunajna li kienu bżieżaq. Kien hemm sighting oħra Pariġġa fl-istess ġurnata. Ija, li umbat indunajna komplejt nikkonferma li kienu bżieżaq. Issa aħna fuq il-paġna nirċivu ħafna sightings ġifieri, issa meta ngħidu ħafna relattivament ħafna għal Malta. Ġieli jkun hemm pereżempju ċertu sightings illi ngħid isma' ngħid hija dan wertet illi nixxerjawhom mhux għax jiena fl-opinjoni tiegħi it's something anomalous. Ġifieri jiena qatt ma nasal għall-konklużjoni isma' ngħid isma' dawn huma dawn il-UFOs li ħan biex niftehmu UFOs. Qabel il-podcast kemm kont irċievi? Qabel il-podcast? Qabel ma bdejna nagħmlu podcast u hekk. Kemm kien jirċievi? Le konna nirċievu, però mhux daqshekk ovvjament. Inti llum il-ġurnata li qed napprezzaw qed nieħu pjaċir hija li ħafna nies they come forward ġifieri bis-sightings tagħhom, llum kulħadd bil-mobile fil-boat.
nifhem illi ġili tibda ġili tisma' stejjer u jgħidulek allura ma ħadx ritratt ma ħadx video. Dak il-ħin. Ifhimni. Naf li mhix faċli. Dak il-ħin ma jkollokx moħħ il-mobile qed tinsieħ. Ġi mhux ħajkollok moħħ il-mobile, jekk ikollok moħħ il-mobile illum il-mobile wide angles u hekk u anke resolution u speċjalment jekk ikun bil-lej. Hija diffiċli li ġib ritratt jew video sura ta' nies tal-oġġett li tkun qed tara. Allora inti tispiċċa, you have to rely on eyewitness u jibda jgħidlek l-istorja. Issa jiena kombinazzjoni semmejni għal-biraħ waqt il-podcast tal-biraħ. Ma importax billi narġa' nsemmiha. Il-ġimgħa l-oħra mhux is-sibt li għadda ta' qabel, kont għaddej mill-Mosta kien hemm ħafna traffic, kombinazzjoni. U nar oġġett itir bil-mod, imma l-forma tiegħu li kienet taqra interessanti kien disc shape. Abjad imma disc shape. Mill-bot, ovvjament, kont qed insuq traffic, ma stajx naqbad il-mobile, ovvjament, kien mobile waħal mal-kalamita. U wara ċertu ħin hekk meta ħanajtek isni waqafna totalment fit traffic sakemm ġejna roundabout ngħidilha ta' Kainz. Qatt ħanoħodlu biċċa video qabel ma jistaħbil wara s-siġra. Ħadlu 3 second, 4 second clip, ġibtu daqs nemla. Jien bajnej bdejt naraħ tajjeb. Xorta mill-bot, ma bdejt naraħ tajjeb. Imma l-mobile beda jġibuli ovvjament mill-bot, għax tizzumja kemm tizzumja ovvjament il-focal length. Fimti hija xorta ġibulek żgħir. Plus hekk ir-resolution u kont qiegħed wara windscreen maħmuġ bix-xita ta' ħamrija wkoll. Kollok jibda jitfixklulek il-pixels ġol ħanajtek mal-oġġett. Allora l-video ħanajtek battu l-Mirko wkoll għalli qed nara xi ħaġa għalli però għalli tipo stax tasal l-konklużjoni ta' xini. Però sightings nirċievu. Riċenti kellna sighting interessanti jekk mhux sejjer żball Santa Venera, Cannon Road. Dak interessanti. Min għalija kien Mejju għal-ħabta ta' xi 3:30 ta' nofsinhar. Jekk Mirko forsi jista' jtellaħħunna. Da minn ġibdu l-kwalità tal-video kien tajjeb ħafna. Għamil biċċi xogħol tal-ostja ħer minni. Li biċċi xogħol tajba għax anki inkapaċi jaraħ. U tu anki jitżumja vera li qed jidher kultant out of focus, ovvjament jibda jħantjalu l-focus. Imma li oġbitni fih dan il-video l-oġġett jisu qed jidher qed jispinja, jisu qed idur fuq innifsu. Issa qed tara għajdela li trid mera jien xebbaħ tuma għal min jifhem fis-sajt spinner tal-ħut. Dik li tkun li tuża għal-rejxa, akklamari u hekk, per eżempju, tista' wkoll. Però mbagħad id-dar battu dan il-video, bdejt nikropja fih u bdejt nenħansjah tikka, ovvjament jiena ħadd still tal-video u qbatt frame partikolari minnu dal-video. U kien interessanti li f'ħafna mill-frames interessanti ta' vera. Der din. Imma f'ħafna mill-frames dan huwa frame wieħed minn xi 3 jew 4 li jirnexxi li waqqaf tul il-video kollu. Ma nafx tidher oġġett hemm xi ħaġa isa solida fin-nofs imdawra b'xi ħaġa isa tipo ta' bużżieqa. U jekk qed tinnutaw sewwa wkoll hemm qishom ma nafx hekk hux ħanajt 2 jew 3, imma hemm qisu 3 points. Jekk qed tara fil-naħa ta' fuq, naħa t'isfel u on the left jidher li hemm qisu ħanajtek qisu xi pertuberanza, sorrajt. Dal-frame jidher tikka żgħira out of focus. Però l-oġġett jekk qed tinnota sewwa qed taraħ kwadru ġewwa. U barra huwa tont, ġifieri laqas hija l-out of focus dak li ħana ngħidula bokeh. Fimt il-kelma teknika fotografika. Jiena li interessana ħafna dan dal-video, ġifieri kien tal-bliħ, kien tajjeb. Il-persuna li ħadet. Iva, da ma kienx anonimu, nsejt minn post jaħ, minn batoli, nsejt ġismu jew ġisema.
Pero jidil li ma kienx anonimu forsi nistednu. bħala sighting, ġifieri bħala witness. Kien interessanti, jiena fimni. Isu bħalma rajt intetli. Iwa, l-ewwel kont qed ngħid il-Zajan qisu dik ix-xi ħaġa li dejjem niddiskrivi meta rajt fit-2007. Ovvjament kien ħafna iktar viċin minn hekk jien meta rajtu. Issa qed tara ballun tad-dawl isu sħab ħanajdulu duħħan abjad jexal ġo bużieqa trasparenti, issa qed tara bużieqa tas-sapun. Ma kważi kollha jkollhom dak il-bler ta' madwaru li jkunu vera jew. Per eżempju wara da ritratt mhux jiena ħadtu ġifieri, mhux mill-istils mill ħadd mill-video jien, dal-witness stess batituli ġifieri. U wkoll jekk qed tinnota sewa hawnhekk qed tidher l-istess ħaġa bħal ma rnexxi li nixbet mill-istil tal-video. Huwa interessanti, ma nafx forsi x'jaħsbu n-nies x'jistgħu. Aeroplan mhuwiex, drone mhuwiex. Ma nafx bużieqa. Fenomenu naturali, ma naħsibx laqqa. Fimni fenomenu naturali naf jista' jkun ukoll. L-oġġett kien jidher ileq. Kif qed ngħidlek issa qed tara xi ħaġa qisu tipo ta' mera. Li kieku rajnih taħt il-baħar dak konna jlek ħuta, ma fl-ajru fimt l-ebda sfur ma jleqek. Mhux hekk. Fim dak il-mod. Aeroplan ma kienx u drone ma kienx. Allora mbagħad meta tiġi darek mal-ħajt ngħid orajt interessanti. Dejjem ma nasalx għall-konklużjoni jiet imbagħad ovvjament ma nafx x'inhu. Fimt? Kont ġieqat tkellimt ma' xi ħadd tal-kontroll ta' wara Malta. No, li qatt. Mela. Mirko jekk ittella naqra l-fuq hemm l-isem ta' minn batunna wkoll minn għalija. Raħ fl-4-5, 23 ta' Mejju. Davinja Mari. Sorry, ma tantx nara mill-bot. Davinja Mari. U għet nuħu pjaċiri ġifiri in-nies illum il-ġurnata mhux qegħdin jiddejqu anki juru minn huma, dik napprezzaħħa ħafna. Għax hija importanti, da fimni da dejjem ħassib minn ħajridikolak minn ħajtna jekk bik dejjem ħassib. Tagħmel x'tagħmel ġifieri. Però jien naħseb li hemm bżonn li niddiskutu dan il-fenomenu b'mod serju. Serju ovvjament, għalhekk saqsejtek jekk għax tkellimt ma' xi ħadd tal-kontroll. Le, qatt ma tkellimt. Naħseb oġġett bħal dak jinqabad bir-radar. Tkellimt jiena għafem. Tkellimt ma' soldati, smajt ħafna nies qalu li ċertu stejjer ġifieri. Ovvjament ma tkunx tista' semmihom. Mhux hekk. Però smajt ħafna stejjer ġifieri fej minant nies uffiċjali anke pulizija. Ġifieri kien hemm min qal stejjer bħal daw. Sighting ieħor interessanti li rċevejna riċenti wkoll. Jekk mhux sejjer żball irċevejnih riċenti però s-sighting hija dejt 2023 tas-sena l-oħra. Dak kien l-egżajs ta' Sliema fil-għaxija. Dan interessanti. Dan interessanti ħafna. Tidher qisha ma nafx ħansejħilha orb jiena blu. Pjaneta żgur mhijiex. Le, għax pjaneta tibda tiċċaqla wkoll. Arak xatt qal hija pjaneta out of focus. Mela, pjaneti viċin tad-dinja tagħna blu għandek Neptune. Sewwa li qiegħda hekk mhux sejjer żball xi 4.3 billion. Double mobile hemm ħadu. Double mobile u vera ċar. Ma tabdux. Tal-ġen u mhuwiex out of focus. Għalhekk. Għax jekk tinnota anki hu jiżżumja in and out, tmur out of focus kultant imma l-focus jiġi. Allura hemm out of focus, hekk hija out of focus araħ. Imma mbagħad meta jiġi hekk mhuwiex out of focus. U jekk tinduna wkoll anke meta analizzajt in-noise tiegħu, jidher li l-lens kienet iffokata fuq xi ħaġa, ovvjament kienet iffokata fuq infinity. M'hemmx background dik il-problema, x'kieku kien xejn ta' background. Mhux hekk u hemm xi sħaba jew xi ħaġa. M'hemmx xi bini hekk jew. Jidher xi parti minnhom ma nafx ikkux siġra ma nafx ikkux binja x'imkien jidher xi ħaġa x'imkien fil-video, nsejt kif kien eżatt. Però qed ngħidlek xi ħadd qal li huwa it's a planet out of focus. Ma jistax ikun. U jiena l-ewwel qed mixbud bil-mobile. Fimt? Biex iġġib il-Neptune d-distanza kollha 4.3 jew 4.6 billion jiddependi l-elliptical x'ismu tagħha. Jiena lejja impossibbli li ġibu bil-mobile. Jien nipprova noħor video tal-qamar jew ritratt tal-qamar
U koll jiġi. U koll għas jiġi tajjeb, u ġili kien full moon. Ma Bil-moon iktar għax jibda jixal. L-erħilu għax tirranġallu l-exposure minn għaw minn hemm. Mobile. Imma still, mux xorta mux ħadġibu hekk kif qed naraw hemmek. Għada video ieħor tal-istess soġġett. Min batonna l-video, mbagħad ovvjament ħanna anki private chat u bdiet tispjegana li ara hemmhekk f'din il-xismu jidher jekk mhux sejjer żball dak hemmhekk huwa Portomaso. Hemmhekk. Interessanti. Jien qed naħseb ta' ġifieri li huwa Portomaso. Għax peress li qed tajli li minn l-egżajs nafu sew hemmhekk. Hawnhekk f'dil parti x'imkien tidher rajtu der tikka żgħira t-torri ta' Portomaso. Da interessanti dal-video. U mhux drones go. Le ma naħsibx li huwa. Jidher naħseb hekk. Ajruplan mhuwiex, drone mhuwiex. Bużieqa mhuwiex għax qed narawha bil-lejt ixal bużieqa mhux ħadd ixalek, fimt? Allora vera interessanti. Meta tħalt ċett mal-persuna u bdiet tispjegali u domna nitkellmu naqra, għalt l-oġġett kien statiku kien wieqaf u mbagħad sparixxa. Ostja. Saqsejtak kien xem ħsejjes, għalt li le, ġifiri ovvjament għamilna ċeks tas-soltu u l-mistoqsijiet normali li nsaqsu s-soltu. Ma nafx forsi x'jaħsbu n-nies x'jistgħu. Ma nafx nixtieq nara feedback tan-nies kien hemm ħafna kummenti wkoll fuq minn għalija dan dil-post. Rajthom imur out of focus? Hemmhekk mar out of focus. Ma kontx hawnhekk inti, ma ftit ta' żmien ilu kellna persuna hawnhekk Mirko. Tiftakar meta għalina dak ta' Control Tower, meta semmejtu ta' Control Tower? Għalli li jaraw medja ta' 10 kuljum. Unidentifieds imma jkunu ġeneralment tal-militar. Mhux hekk. Issa jiena meta kont tkellimt ma' persuna għalli mill-Control Tower kien għalli li fi żmien il-gwerra ta' Libja. Meta bdew l-ewwel darba li bdew jużaw il-killer drones. Sawa, però il-killer drones kienu jkunu jafu kif huma. Il-problema dawk li kienu jdumu weqfin. Mela, għaw xaħat għalinna forsi satellita. Satellita. Din fil-komment, niftakru dal-komment, satellita mux ħatijaf. Satellita dum between 13 to 20 seconds tidher. Reċenti u kol kien hemm xi post jalla kixxerjajti xi ma nafx kienet sighting barranija. U xaħat għalli satellita ma t-tirx taħt isħab. Jekk nibdew hekk. U satellita ma teqafx. Ta' telecoms 60,000 feet minn għalli jekk minn is-sejż biex idea, però il-satelliti mhumiex żgur taħt isħab. Ġifieri meta qabel ma naqbdu naqtaw il-kundanna u ngħidu ma satellita. L-ewwel komment. A bit strange. X'inhi Mirko? Għamilu. Le dak wieħed mill-kummenti, a bit strange as not a single star is seen in the background. All right, l-istilel qegħdin ovvjament il-bot biex iġibhom bil-mobile. Inti trid the long exposure effect. Fimti ġifieri hija diffiċli biex iġib istil li jidru fuq video li jkun għaddej ma nafx kemm il-frame per second. Fimt u ġibhom jidru sakemm ma jkollok xi kamera bħal mandu Mirko hawnhekk, fimt. Le ma naħsibx li hija fake, laqqas ġifieri hija mpoġġuta fuq il-video. Ġifieri interessanti ħafna. Kien hemm ukoll il-kumment ta' minn Batunna għaltinna it was blowing out some air. Jiena fil-verità fil-video ma rajtux dal qed tiddeskrivi, issa ma nafx hekk ġraċ qabel. Blowing out some air. Blowing out some air. Jista' jkun hemmhekk imbagħad nasal ngħidil għal persuna minn batitunna l-video. Ngħidil jista' jkun il dak li qed tiddeskrivi inti huwa l-out of focus effect. Għax naħseb issa, eżempju, l-aħħar darba bdejt nara dan meta kien hemm ta' Chinese balloon. U ċertu balloons jużaw tip ta' arja biex ma jmurx out of track. Biex jużom ruħu jaqpaddej fuq l-istess track. Però ma naħsibx li dik hija bużieqa. Qed taraħħa fid-dlam. Qed taraħħa tixal. Le ma daw l-spy balloons ikunu kbar. U jekk taraħħom jidru meta jibda. Ma jiexalu?
Meta jkun fil-qamar iwa jibdew Inti stess qed tgħid jixelu- spy balloons. jibdew jixalu xorta. Meta jibda jirrifletti d-dawl fuqhom. Alright, ma naħsibx li kien hemm qamar dikinhar, imma meta f'dak il-ġismu, anqas ma jidirx is-sema kienet tidher sewda tuta. Għajtek. Jista' jkun li jew qamar żgħir ma jidirx li kien hemm xi ħaġa tirrifletti fuq l-oġġett. Isuktar l-oġġett it was emitting itself light. Light, għandek raġun ukoll iwa. Jidher li it was emitting light l-oġġett. Dak ukoll kien sighting vera interessanti. Tittuħu kull option possibbli li jista' jkun hemm. Le, ovvjament. Mill-lider hemm xi 120 spy balloon kbar daqsi jiġru. Ovvjament, Sajan, aħna għalkemm il-paġna kuntat jufu Malta u nirrapportaw is-sightings kollha li nirċievu u nixxerjaw informazzjoni fuq il-dinja tal-UFOs u nipprova nżomm Wan aġġornat jiena u nixxerja man nies ħalli ovvjament ikunu jafu x'inhu jiġri. Isa ħanajtek repożitorju ta' informazzjoni kull ħaġa li jkun hemm reċenti nippostjaħħa l-ewwel naraħħa jien naqraħħa. Aġġieli jien niffilterja ħafna imbarazz, ġifieri ġieli jkun hemm ċertu affarijiet illi ngħid isma' di laqqas biss ħan nippostjaħħa it doesn't deserve. Palma dejjem qed kien qasad nfittex fuq kont nuża issa m'għandix il-Facebook naħejt kollox. Amma qabel kont nuża l-paġna tiegħek bħala sors biex ma noqgħodx infittex is-sol ġejt qed noqgħod infittex waħdi. Mhux hekk għax jien nipprova kemm jista' jkun nixxerja dak kollu li nsib ġifieri li nisma' ngħidlek nżomm ruħi aġġornat. Jien nisma' ħafna podcasts ġifieri ġieli anke pereżempju n-nies forsi jitqu ngħidilhom nkun qed ninħasel filgħodu qabel ma mmur għax-xogħol jew qabel ma nkun ħiereġ jew xi ħaġa. Naqbad il-mobile nitfgħu pereżempju fuq xi podcast li nsegwi jiena Project Unity u daw il-podcast kollha u ngħid ħanqod nisimgħu. Ġieli tidajjex jidħollok xi reklam ma tkun qed tinħasel u tkun tgħidlu next. Ma insomma. Dak għax m'għandekx headphones bħal tiegħek nagħmilhom tgħinek tib għalek. Allora nżomm ruħi aġġornat. Pereżempju, reċenti għadni kemm rajt intervista ta' Ross Coulthard, kienet interessanti wkoll. Ma nafx li waħda. Tal-pilot u tal-Navy qed ngħid dak li kien fin-Navy, sejx kien jismu Tim xi ħaġa. Li beda dal-whistleblower ġdid. Hija interessanti ħafna. Nsejx ismu Tim xi ħaġa vera. L-ewwel qed endorsja lil Grash. U qed għal li qed jgħid huwa kollu minnu, fimni. Imma jekk hija daqshekk daw wieħed mill-higher ups, wieħed mill-kbarnet, da kif ma kellux aċċess għal dal-affarijiet. Jew pereżempju jew nkella kellu email u tħassret minn fuq is-sistema ħabba sensitive material tal-GoFest. Dik smajtu jgħida qal li kellu xi emails qal li ġew poġġuti fuq network secure. Ġifieri ma baqax aċċess, ma kellux aċċess għalih. Ifhimni dal-lum qegħdin nisimgħu b'ħafna minn daw il-whistleblowers ħirġin. Milux ħareċ dak ukoll u ta' li kien fuq Grash ukoll li endorsjaħ ukoll. Rajt iwa sejt Sima niftakar x'ismu. U endorsjaħ il-Grash u għal hemm ħafna compartmentalization għal li kieku dan il-fenomenu għal mhuwiex vera għal ma noqogħdux naħbu daw l-affarijiet kollha bħal speċi nikkompartimentalizzawhom. Ma ta' raġuni għalxiex, ifhem. Il-problema xorta isma' orrajt mela jekk inti għandek sensitive data fuq daw l-affarijiet. U hemm it-teknoloġija li inti qed tipprova tagħmel reverse engineer tagħha u tipprova tibni xi ħaġa li tirreplika din l-oġġett u qiegħed viċin inti, però qed jgħidu li ċ-Ċajna aktar viċin mill-Amerikani bħalissa biex qed jużaw l-AI mill-lider biex jaħdmu fuqhom. Jekk għandek dik teknoloġija fidek jew għandek din l-informazzjoni li ħadd ieħor jista' jużaha allura jżommuha secluded u taqa' taħt atomic secrecy li hija vera stramba l-ħaġa. Għall-inqas tuna naqra breadcrumbs biex jgħidu n-nies ma'. Breadcrumbs li qegħdin nirċievu fil-verità. Għas breadcrumbs? Ngħidu qegħdin nirċievu biċċa żgħira mill-informazzjoni li vera jafu jew li għandhom f'idejhom. Però jiena naħseb illi xorta nibqa' ngħid illi ma jafux x'inhuma. Jew għall-inqas m'hemmx grupp ta' nies illi jafu x'inhuma daw. Illum il-ġurnata anke smajt il-Tucker Carlson jitkellem milux
U beda rajt intervista il-kanzunari. nsejt x'ismu l-podcast ta' dak nsegwi ħafna. Li beda da konvint qal li huma interdimensional beings u huma on a spiritual level qed jgħid beda jgħid li għal għax jiena Kristjan għal allura għandi background ta' kif ħanaqbad ngħid Ta' reliġjon. reliġjon allura ovvjament isemmi anġli, fallen angels u dawn l-affarijiet. Fil-verità qed jgħidu li huma tal-Pentagon li huma angels and demons. U waħda mill-affarijiet li hemm qed isibu meta tkellem Tim Burchett għalli qed isibu ħajt magħhom fil-Kongress għax hemm grupp ta' nies li dawn huma grupp ta' nies Kristjani fanatiċi illi ma jridux din toħroġ biex ma jkunx hemm bħal speċi kif ħajdu reliġjon. Fimt, ontological shock. Imma naħseb li ħajkollna xokk għax tara kemm ilhom jiffidjaw l-ambarazz minn fuq films u affarijiet oħra u teatrini. Li tant kemm saret normal ħaġa li qasadhom jisom jagħtu każ daqs. Jiena ngħidlek li jiena u inti li nirriċerkaw dażmin kollha u ninteressaw ruħna u nagħmlu fuq dan is-suġġett. Jekk inkunu nafu nixxokjaw ruħna, ġifieri l-ontological shock nemmen illi hemm xi ikun hemm xi tip ta' ontological shock. Ma nasibx hemm xokk. Jien naħseb li nieħu xokk kieku, naħseb kieku jekk nitgħallem illi dawn huma pereżempju innaf għajdulhom li trid ta' fallen angels. Li hemm kazzi ammare. You're right. Minti ġifieri inti dak kollu li llum taf isek ħatarmeħ fiż-żibel għax inti dak l-istorja kollha li tallimna. Kull sena nagħmel hekk. Li tarmet narmiħ fiż-żibel għax bdejjem qed tintalmu xi ħaġa ġdida. Alright, fil-verità għax qabel kont naħseb li huma nuts and bolts jiena. Il-moment inti you face the truth xorta. Ikollok dik l-ontological shock. Ma naħsibx ta' ġaħattu x-xokk. Jiena naħseb. Jiena naħseb. Għax inti once li tara xi ħaġa. Għanna xi kummenti mirku qed nara Kevin Falzon. Kevin, sellimlek Kevin. Tal-ġen. Hello laħwa s-sena li għaddiet jekk Minister Izwal fis-sena kien hawn sightings mad-dinja kollha dwar cigar shaped UFO. Malta naf mirraħ għal xi minuta sħiħa. Għandu xi footage jista' jitkellem dwar xi jaħseb kien hemm wieħed mill-sightings famużi l-Italja. Kien hemm Baghdad Phantom, hija ma dak huwa tisemmi tal-cigar shape. Cigar shape, ejwa, mhux cigar shape ukoll Baghdad Phantom, cigar ukoll. Le. Ejwa. Għandek raġun, sorry, għandek raġun, baħt li Pepsi Max. Għaxa tinħaltu mal-Mosul Orb. Il-Mosul Orb. Għandek raġun. Ija, kienaw, hemm sighting per eżempju Pisa l-Italja. Rajt, dak ejwa, tellajtu inti. Tellajtu u minn tellaw kien naħħieħ. Istja. Imma mbagħad kien hemm xi ħadd laħaq kopja line u fit-truf kellu qishom ġiex tidwal. Ejwa kienaw ħafna sightings ta' cigar shaped objects. Fimni, daw jiġu in all shapes and sizes. Mid-der, għax rajna forma ta' kappell, forma ta' diska, forma ta' orb. Forma ta' jellyfish. Forma ta' jellyfish, forma ta' tubu, forma ta' ċilindru, forma ta' you name it, you have it. Forum strambi. Li rajt jien kien jisu dak ta' navigator. Da li għadna kemm rajna l-ewwel, dak li isawar b'bajda. Jien hekk extrail, tuqsu ta' The Flight of the Navigator. Jiena milli kont rajt jien ili ngħidlek u ponġejtulek qedlek alla li kieku kienet qudiemi u kell ftakart fil-mobile dak il-ħin, jiġifieri kont nieħu l-aqwa ritratt ta' UFO. Għax jiena rajt qudiemi ma kienx ħafna l-bot. U għandi storja ta' waħda għandha tiġi tirrakkonta ħħienna wkoll. Kienet ta' dawit il-għajn ġifieri f'xi 2000s u esperjenzat bħala orb. L-orb dit taraħħa żgħira dil-orb u mbagħad qabdet ġejja viċin tagħha u għaddit meħdeja. Bħalissa din qed jiġi ċirkolat video. Ġo Teheran, l-Iran. L-Iran li ma wieħed. Iran, da jek taraħ. Li bdew jisparaw. Le, da reċenti issa bdew jixxerjaw da l-aħħar. Da tara diska mimlija daw l-aħdar, il-video jek tisimgħu bis-sound jagħmel ħsejjes isek ta' Independence Day.
huwa fake, ġifiri, fake. kikun għajlek kemm it-tagjaw nies fih dan il-video u kemm batu li private message. Emma dak tal-Palestina mhux fake, meta bdew jisparaw l 50 kaliber fuq. Le, daka impressjonanti. Xaħat għal drone. Ma jistax ikun drone. Drone jiexalek jew forma ta' triangle. Possibbli, mhux triangle, forma ta' boomerang. Ija. Isek qed tara nala ta' żiemel ix-xejp tiegħu dak il-manuvri li beda jagħmel. Impossibbli, men. Jiena lija bħal dak. Wiċċi minn qoddim ngħidha dak it's the anomalous type. Tafa l-istorja warajha. Le. Kien hemm beda jitkellem dwaru. Naf li sparaw fuq u klip żgħira fejn qalli danaw tfilhom kollox. All right, le ma nafiex il-video. Fatti fi dlam ċappa jgħet. Iju, dlam ċappa. Ma tara tracers. Ekku. Għax tfil, għandhom xi teknoloġija wkoll ir-Russi li daw jagħmlu they disable all electronics kollox. Ġifieri jekk tkun within a radius ta' dit-teknoloġija, bum, titfi kollox. Fimni tibda tara videos bħal dawk jiena jikkonvinċuni li vera, hemm xi ħaġa ġifieri li dan il-UFOs of the anomalous type. Ma jistax ikollok hemm xi NHI warajhom, ġifieri ma tistax xettiku kemm tkun xettiku meta tiġi darek mal-ħajtu tibda tara videos bħal dawk. Tisma' daw l-eluf kbar ta' stejjer ta' nies u nies kredibbli, da mhux qegħdin nitkellmu the men in the street biss. Fimt bħali u bħalek, da qegħdin nitkellmu ma' nies illi huma pilots, trained observers. Fimt li jafu x'inhu ma jgħidu. U ħafna minnhom daw kienu qegħdin jirriskjaw il-karriera tagħhom. Ma ninsewx li kien hemm dik l-istorja ta' dak il-pilot Ċiniż tal-Alaska li bil-ewwel beda jara dwal u mbagħad irrapporta il-radar beda jgħidlu qed naraw xi ħajtek oġġetti. Kien hemm xi 747 ieħor fl-arja li d-detektjaw. U mbagħad f'daqqa waħda għallhom hawn xi ħaġa għallhom fiha daqs aircraft carriers. Dwarf Smart Plane. Dwarf Smart Plane għallek but għal the size of 4 aircraft carriers. In the form of an acorn għal. Acorn. Ġifieri bħal dak tilef il-ġob. Mela. Dak tefaħ fuq skrivanija. Mbagħad spiċċa ġifieri illum il-ġurnata ngħaqad mal-komunità tal-ufoloġija u jagħmel tal-control tower tal-FAA meta beda jinvestiga l-affarijiet u raħaq għamel double copies ta' kollox. Mbagħad marru tas-CIA u FBI three agency għalux kien hemm. U meta semma għal ġie xi ħadd with the 3-letter. Alright, with the 3-letter. Alright. 3-letter. Biex ma rridx ma. Emma għallu konfiskawlu kollox. This never happened. Għallu this never happened. Fimt x'inhi din is-secrecy kollha fuq dan it-topic tal-UFOs. Għaliex hija daqshekk. U jekk għalfejn jinnegaw dal-affarijiet, islimni da jaf jinqala jien naf. Ma' sighting ma' d-dinja kollha u għajdlint kif tifrikja d-dinja. Reċenti xi ħadd ikkummenta fuq il-paġna u vera hekk għatlu jalla jarġa' jkollna xi Phoenix Lights oħra bħalma ġara fin-1997 jaraw ħafna nies. Għax illum il-ġurnata bil-mobiles, illum kulħadd bil-mobile b'kamera fil-boat, illum ma diffiċli. Jekk ikun hawn mas-sighting kbira bħal dik. Għandek ta' kertrasil. Għandek kertrasil. Għandek il-kertrasil ukoll. Żgur qal li waqt li kien għaddej jew dak huwa pilot. Qal ra xi dwar fos. Ġifieri hemm ħafna nies illi huma rajtek ta' ċertu stoffa illi you cannot exclude them, you cannot dismiss them daw it-tip ta' nies. Mbagħad għandek jinnaf smajna stejjer throughout history pulizija illi qalu pereżempju il-każ ta' Sokkorro pereżempju Zamorra. Fil-ġiri dawn huma kollha stejjer. Ta' nies illi da tabda nies fiduċja, in-nies qed tituhom il-fiduċja dan nies ġifieri. Eżatt. U l-pilots u soldati suppost huma trained observers. Trained observers, ġifieri da. Mbagħad qed nisimgħu Ryan Graves. Nisimaw il-pilot li kienet ma' Alex Dietrich. David Fravor, dawn huma kollha
ta' ċertu stoffa, fimtu ma' piloti tal-fajt. ċeddu kolli. ċed. Ġifiri dawn huma kollha piloti li dawn jafu x'inhu ma jaraw, jafu x'raw. Fimt? Ma nafx kont għattrajt li kien għamel Dr. Griraw, Congress hearing l-ewwel wieħed. Ija. Ma nafx kont rajtu. Dak ġib ħafna witnesses. Fejk l-ewwel beda jitkellem Robert Salas u beda fuq il-nuklear fuq il-UFOs jaraw il-nuklear u bad kien ġab pilot u beda jirrakkonta storja u li kien ra UFO wieqaf fuq il-baħar. Ma nafx jekk rajtix dik il-biċċa. Niftakar kien hemm storja kienet interessanti ħafna ta' submarin. Ta' submarin li ma' waħda, għax hemm ħafna stessa submarin. Meta s-submarin tela fil-wieċ, bdew jiddetektjaw xi ħaġa kbira fuq il-baħar. Li ħareġ minn ġol baħar u tela u bidel il-forma. Raw xi ħaġa għallek city size. Dak li ħareġ minn ġol baħar. Jgħidu li fake ir-ritratti. Le mhux għal dawk qed ngħid, le dawk huma fake dawk ir-ritratti, dawk huma fake. Nafa li mettajt. Imma l-Edmir il-vera kien hemm u l-submarin vera kien hemm. Jien ġifieri jew reċenti kien hemm anki minn beda jitkellem ġifieri intervistawh u qal għallek tħares fejn tħares għallek tara dal-oġġett. Ġi tant kien kbir. Kien kbir. F'nofs ta' baħar għallek city size. Ġi daw jaraw daqs ballun ta' tennis, daqs karozza, daqs xarabank, daqs ground tal-futbol smajnija kemm il-darba, fimt? Ġidaw dej come in all shapes and sizes. Aħna ħadna intervista ħatider fis-series li ħanamlu, kuntattu fu Malta. Ħan il-launchjaw dal-waqt, ħanibdaw series. Inti kont hemm meta ħadna l-video, imma ħajja ma nsemmu xejn. Waħda mill-istejjer li affaxxinat kienet ta' Charles Falzon. Ma ħajja ma nsemmux. Le, mhux ħansemmi, imma dak kienet storja li vera affaxxinatni. Vera fa kien interessanti. Waħda mill-iktar stejjer li smajta u Malta li kienet l-għonet il-persuna nafa. Il-persuna li nafa ġifieri dal-aħħar 30 years żgur, għax konna naħdmu flimkien u vera ħabib tiegħi. U lejlu nemnu, ġifieri ma m'għandux għalfejn jikdeb, ma ddejaqx juri wiċċu, ġifieri u vera apprezzajt. Dak kombinazzjoni konna qegħdin funeral flimkien u aħna għaddejjin lejn il-karozza għal parking. Għalli darba ta' għalli rid ngħidlek għalli ovvjament isegwina u hekk. Għalli darba ta' għalli qatt ma tielek di u beda jgħidil l-istorja, jiena tlu nbisseri għatlu tiġi tajda l-istorja. U meta qalili ġifieri bellaħni. Għan erbastija li għadhom ma ħarġux għal-dokumentari. Ejja. Li kont qed ngħid fuq ta' Teheran u dak il-video li għax qed jittegjawni ħafna fuq dak il-video. Dak huwa fake. Dak il-video, dak huwa drone, ġifieri drone man-made. Għandna drones li jmorru minn 0 to 200 miles per hour. Le, jiena qed ngħid u jagħmel ħossi su ta' star. Drone tan-nies mhux qed ngħid military drone jien. Dak huwa drone ċajta, fimni, orajt, ġibdu ħafna videos. U ovvjament ġiet viral u kun hemm ovvjament numru kbir ta' nies li jemnu. Għax tibda tarank il-kummenti. Issa niftakar taf xrid tinsaqsik ukoll, tiftakar dak li meta kienet waqgħet dik il-kometa u kien hemm dak bdew joħorġu kien hemm dik il-familja li waqa' l-alien wara l-bekkjar tagħhom. U issa jidher l-alien il-forma. Ma mhux bija l-istorja. Issa nibatjelek tad-daħja, da ma nafx għadni ma nistax nemmen. Tafx li tinsemmi wkoll il-sighting li kellna reċenti l-aħħar wieħed. Vera interessanti ħafna ta' triangle, eżatt. Forsi Mirko jekk ikun jista' jtellanna ritratti, għax dan ritratti biss irċevejna. Orajt aħna din nsejħulu triangle, issa ħataraw għalfejn qed insejjaħlu triangle. L-għet temmek għedin naraw, ma nafx ekki jisħaba, dik wahda minnum ma nafx jekk jisħaba, ma tem isu 3 dwal, jew 4 dwal. Issa, jekk, per eżempju, dan il-retrat, jena unek kif rajtu da retrat l-ostja, jena la triangle, fimt? U vera interessanti, dan meħut reċenti fuq il-campus ħab ta' Mater Dei. Il-persuna xtaqet tibqa' anonima, ovvjament nirrispettawha. Meta rajthom ir-ritratti kienu vera interessantissimi ħafna. Anki jiena. Vera
Meta rajtom. Mirko, l-ewwel darba għalli għara da ostja da. Mirko ma tom li. Jena. Għax Mirko rċifihom propju. Etla Mirko qed jiġibu fil-qalsit fuq xi ħaġa. Eżatt. Jien kif Mirko nara ċitat ngħid mela. Interessanti. Però fl-istess ġurnata irċevejt xi 2 jew 3 videos rajthom imma ma qatx nelabora fuqhom ta' floodlights iduru fis-sema. Jiġifieri l-reflection, sorry. Id-dawl li jaħbad masħab ta' floodlights. Meħodin minn ximkien naħseb Lejs Anġeljan. Hawnhekk tinsewx li qegħdin naraw ritratti, mhux qegħdin naraw il-video hawnhekk. Ġaħna fil-verità x'beda jara l-witness ma nafux. Għandi ritratt vera interessanti, Mirko. Ħankompli dil-biċċa xogħol qabel ma ninsiha. Fir-ritratt ikkittella ritratt dak ta' triangle, Mirko. Dan. Kombinazzjoni l-biraħ bdejna fil-podcast bdejna nsemmuh da. Hemmhekk qegħdin naraw isu żewġ lines jillinkjaw il-tlet idwal. Issa, ma ninsewx il-li meħut li għanet huwa ritratt. Għaddi li fem. U meħu, li femtek il-bieraħ. Meħut fid-dlam ċappa. Xogħol il-kamera, speċjalment ovvjament ta' mobile, meta tkun qed tixbed sakemm ma tkunx qed tixbed bil-pro mode, u qed tagħmel il-manual settings inti, xogħol il-kamera huwa li ġġib ir-ritratt exposed. Ġifieri li ddaħħallek id-dawl kemm jista' jkun ġo sensor biex tirrekordjalek l-image li qed tara. Ovvjament il-kamera ma tafx x'qed tixbed inti, il-kamera hija xi ħaġa ma tafx hemm. Allura jista' jkun li kienu floodlights daw, sawa li huma floodlights daw, ovvjament bdew mixjin, għalax bdew ipinġu bid-dawl li jgħidulhom light trails fuq isħab. Allura jista' jkun li dan ir-ritratt miġbut at slow shutter speed. Is-sensor irrekordja żewġ links bejn dawk iż-żewġ bej dawk it-tliet. Kemm ikun ix-shutter miftuħ biex jinħoloq dal-effett? Ara jekk ikun naħseb jiena 1 jew 2 seconds. Joħloq dak l-effett. Ejwa, anke inqas ta'. Istja. Għax imbagħad inti ma tix tara ġast ix-shutter kemm hu fast, l-oġġett kemm hu fast miexi. Fimt? Pereżempju, darba kont spjegajta hawnhekk. Darba ġbit 3 ritratti biżbal, ġbit 3 ritratti ta' maltemp jien. U meta mort id-dar jien ma rajt xejn bajnejja, meta mort id-dar nara dawk li jissejħu flying fish, jew inkella flying rods. L-inti biex nispjega l-min ma jafx għandek line u qisu aspire li ddur ma dan il-line. Għal-bidu ma konx nifhem fil-fotografija, kont isni konnajt l-alla daw x'inhuma. Illum naf li jekk ħanixbet ritratt. Ħanajtek low shutter speed less than the speed of the object. L-oġġett forsi ma nafx Mirko jekk jista' xitellanna jekk tiktiblu flying rods jew flying fish. Mhux flying fish li għax inkella ħajtellek ħut. Iktiblu flying rods, iktiblu UFO, u naraw xitla. Ħalli n-nies ikunu jafu għal xi qed nirreferi. Mela, orajt, jekk taqbad dak proset. Dak champion dak ir-retratt. Jista' jkun xi insett ukoll u joħloq dak il-motion? Pereżempju dak huwa insett. Sawa insett jew jista' jkun asfur illi għaddej minn qudiem xi floodlight, spotlight, xi source ta' dawl. Qabel in-nies kienu jaħsbu li dan huwa xi UFO jew xi spirit jew xi ħaġa. Jista' jkun farfett il-lej, per eżempju. Le, fis-sens le, xi tip ta' nsettek li jidher dik il-forma kien jgħidu. Ma that is in long exposure. Kont qed ngħidlek fuq dak ir-ritratti, dawk it-tliet ritratti li ħadd jien, meta mort id-dar bdejt ngħid taw Battomli. Kont battomla. Għaddaw xi ġbiet jien hawnhekk, u qed narhom suwed eżatt dak ix-xejp li qed tara hemmhekk, kważi iktar definit minn hekk. Meta bdejt nanalizza naqra, nara ritratt, jiena ħattu qed l-lowxa inti biex tixbet ritratt u ġibu ħanajtek sharp handheld tittieħdu isu bej 100 of a second, 125th of a second. Handheld. Issek l-oġġett ikun qed li qed itiri ġifieri jkun iktar fast minn hekk minn dik l-split second, x'aħna din nitkellmu 1/100 jew 1/125
of a second qed nitkellem jien, ġifieri it's a fraction of a second, it's not a second, sewwa. It's an instant image, iwa vera, it's an instant image, imma still għandek il-fattur ta' ħin, imma jekk l-oġġett ikun qed jitravelja aktar fast minn hekk, inti ħajġik dak l-effett. Astja, għalhekk jinħoloqek mela. Jinħoloq dak l-effett, ġifieri dak it-triangle li bdejna naraw, jekk il-floodlights skont il-video li rajt jiena xirċefejt tlieta iduru ma nafx minnu mitħla jew minnu viċin ta' San Ġwan, San Ġiljanu daw il-postijiet. Naħseb ġilli rajtu għom il-floodlights iduru, dawk il-3 jew 4 spots iduru, ma nafx minn fej ġejjin, ma nafx jekkum ġejjin minn fuq il-liquid club, ma nafx jekkum minn ġejjin minn Ġeneraw minn hawnhekk minn naxxar. Il-bieraħ kont qiegħed fuq il-bejt mal-mara u mat-tifla ġifieri u rajthom ġifieri n-nata San Ġiljan. Ġifieri hija xi ħaġa li jidru mhux ħarajt kuljum ma ta' spiss. Speċjalment jekk kun hemm isħab għax ovvjament jibbawnsi ma' sħab. Li rrid ngħidlek dwar daw, dak kien ħajpjom wieħed Stephen Quayle. Kien beda jgħid li daw jeżistu dal-affarijiet, issa Stephen Quayle huwa magħruf li huwa hoaxer, dak li kien qal li kien sab ir-ras ta' skaletru li kien fih daqs bniedem, u mbagħad koprew li kien mamul minn ġebla. Minn ġebla terġa'. Ġebla. Għatina xuħ, kien jidher naqfalt, ifhem. Hoaxer saw kemm trid. U kien sab dik il-feri iż-żgħira. Ta' li kien ixxerjaħħa Ħajme Mawsan nagħmel ħafna. Għawxalik. Ġifieri Stephen Quayle. Jien Ħajme Mawsan hemmhekk telef il-krittu kollu miegħi meta. Ilu li telef il-krittu minn dik ix-xadina mqaxra. Ta' xadina. Maqbuda ġo dik it-trepp. Ifhimni hemm ħafna ixxerja ħafna mbarazz. Ħajme Mawsan. Ġifiri, he's a known hoaxer, fraudster, iktar minn hoaxer high-tech. Ma nafx hekk hemm xi kummenti forsi jew xi mistoqsijiet. Jien nemmen l-impjarati oħra u fihom il-ħajja ma tant jisom monstri, min jafu jista' jkun kollox, xu. Ifhimni dan maħniex bil-fors ix-xejp ta' bniedem. L-ebda ħajja ma tkun l-istess. Eżattu, l-ebda ħajja ma tkun l-istess. Diffiċli biex tirreplika l-ewwel skont il-kondizzjonijiet, skont jekk hux tkun silicon-based jew carbon-based. Mhux hekk. Ħafna affarijiet differenti jew. Qed nara il-persuna li xxerja dak il-video dik waħda minnhom dik Davinja Mari, min jaf kemm speċi u min jafx kultura għandhom. Jekk ittellek tar il-fuq Mirko hemm dak. They were and are also involved in Nazi wars and many others. Never-ending information out there. Please check her on. She is the median between us and them. Also, Alex Collier. Right. Uncharted territory. Hemm ħafna nies li jgħidu li huma channelers u hekk. Kulħadd jista' jkun channelers. Qabel kellna l-Dolores Cannon issanna l-Bashar pereżempju. Jien pereżempju Bashar il-messaġġ huwa sabiħ ta' tnej li huma kemm ta' Dolores Cannon, kemm ta' Bashar. Issa jekk forsi ħan nitkellem naqra żgħira fuq Bashar, ma nafx forsi minn qatt ma sema bih. Dana jgħid li ċċenelja xi entità aljena, insomma li jgħix ma nafx fej. U ħafna minn dawn l-affarijiet il-messaġġ li qed iwassal huwa sabiħ. Jien għalija huwa messaġġ irriċiklat minn ta' Dolores Cannon li kif naraħin il-Bashar. Però jekk taraw il-videos l-antiki tiegħu ta' Bashar, il-mod kif kien jibda jiċċenelja il-dan l-entity, insomma, illum il-ġurnata m'għadux jagħmel l-istess reċta li kien jagħmel meta beda. Jisom jiġu hawk. Jiena lejja dawn huma tip ta' nies illi birispett kollu, għamna din nidħlu fuq xi ħaġa illi hija naqra iktar fantasy, iktar mill-li ufoloġija. Fimt? Għax l-ufoloġija l-kemm hawn ħafna nies illi ma jemnux illi jeżistu u nirrispetta l-opinjoni tagħhom ġifieri. You cannot deny that there's something strange, anomalous, that we cannot explain. Ġi hemm xi ħaġa u warajja bil-fors hemm xi tip, jekk mhux il-bniedem, li jiena naħseb li mhux il-bniedem, mela jekk teskludi l-bniedem x'hemm. Non-human intelligence. Fimt? Kif bdejna ngħidu fil-bidu.
Għanna komment minn għanda Finja Mari, nafu kem nafu meta niġu iċ-ċimbuċ ma xi ħaġa xok dejjem ser nieħdu. Miegħek 200%. Ne, jiena ma naqbilx magħha, jinġaħat ix-xok tiegħi. Jien nilablek Pepsi Max. Forget it. Illi taħu xok. Ma rridx immiss magħhom għalhekk. Għax dak li nafu u verament ftit, ħafna ftit. Imma r-realtà tista' tkun ħafna iktar differenti. U meta nsiru nafu aktar hemm ċans kbir li neħdu aktar existential shock. Iżguru, żgur naqbel perfett naqbel ma li qed tgħid, jiena naħseb li l-bniedem ħajju xokk. Issa, bħalma kien qal Louis Elizondo kien qal ħajkun hemm min jersaq lejn ir-reliġjon, ħajkun hemm min jitbiet mir-reliġjon, ħajkun hemm min ħajħu xokk. Għax ovvjament bħalma ma nafx kemm il-darba semmejta di. Inti you are being faced with reality. Fimt? Ġifieri xokk dejjem ħajkun hemm. Nemmen biha jien. Ma nafx kemm xi kummenti oħra Mirko. Mi? Dawk? Li xtaqt infakkar għal min forsi għadu ma jafx. L-event? Kuntat Jufo Malta ħanamlu event, ħajkun social event ġifiri, xej speċjali ħaniltaqgħu ġo post li ħajġi komunikat iktar tard. U ħanibatu messaġġ il-dawk kollha illi jafsu il-going. Jekk hemm xi ħadd li għal xi raġuni ma jridx jafas il-going u nifmu, għax ovvjament tipprova taħseb moħħat ieħor, jekk interessat li jiġi u jgħidilna li ġej, kemm jibatilna messaġġ fuq il-paġna Kuntat Jufo Malta jew email, whatever. kuntatjufomalta@gmail.com. U mbagħad ovvjament ħanajdlu jiena ħanibatlu l-point eżatta fejn ħaniltaqgħu fejn ħankunu. Da bażikament ġax biex kunu tafu ħatkun a very social event li ħanpoġġu bil-qiegħda, noqogħdu ngħidu kelma, min irid iġib xi drinks miegħu iġibu jew ikel whatever. Ġibu li tridu, l-importanti li niltaqgħu ngħidu ġiex kelmiet. Da ħajkun trial għal iktar events li forsi nagħmlu l-qudiem. Forsi ovvjament għandna pjanijiet biex nagħmlu xi events anke nistidnu xi mistidnin u hekk. Però xi ħaġa oħra ħajkonna persuna li kienet diġà kelmetni li ħadd ixbed xi video 4K tas-sema, forsi ma tafx kif naqbdu xi ħaġa. Mirko l-biraħ tkellimna wkoll ħajkun jista' jġib il-kamera miegħu jew xi kamera jiena wkoll ħanġib xi ħaġa, ovvjament, u nistgħu niġbdu xi ħaġa. U imma parti minn hekk ħanippruvaw għalkemm jiena ma nemminx biha ħanagħmlu CE5. Ġifieri ħajkonna persuna li wkoll tkun tista' tigwidana fuqha. Jien għandi l-app ta' Stephen Greer ukoll CE5 qatt ma provajta u ġifieri qed ngħid ġifieri jiena naqa' xettiku fuqha, mhux naqra, ħafna xettiku fuqha. Għal min ma jafx x'inhi CE5 hija Human Initiated Contact, ġifieri l-teorija hija li peress li dawn l-entitajiet whatever they work on a conscious level. Il-teorija hija tal-Human Initiated Contact li jekk ikun hemm grupp ta' nies. They set the intention, jien qed nirrepeti x'inhi. They set the intention and they meditate on it. Kapaċi ishom ħanajtek ħanuża l-kelma jissaminjawhom. Qed niftakar ukoll qed jorini messaġġ x'ismu Malcolm. Malcolm kien batilna video fejn xi ħaġa toħroġ, irridu nitfgħu ħara. Ma dak ħallu ħad-dokumentarju. Xi ħaġa toħroġ minn ġo l-miżbla u tispara l-baħar. Tibqa' sejra. U kien fiha letteralment daqs karozza, ġifieri, ċilindru ta' gass mhux ħajs jidher daqs karozza. Xi ħadd qalili din l-istorja, ma nafx hekk inti. Jien għattielek. Inti għattieli. Tafx ukoll li tinsaqsejk għandi ritratt nixtieq tanalizzaħ. Kien batuli kaċċatur, kienu waqaf jikkaċċja ġifieri spara la safar u qabad fuq il-fotografija. Qabli nafu. Jista' jkun. U kien bat li da ritratt fejn qalli li minħadem il-film dak ta' Independence Day. Il-film Independence Day. Għalli minħadem il-film Independence Day ra l-istess suġġett li rajtien għaliex il-UFO l-istess. Issa norijulok.
ma jidirx sew, ma jidirx ċar, mixbut minn fuq digital camera, ġifieri, mhux digital camera sura ta' nies, digital camera minn daw iż-żar. Compact. Ma hemm xi ħaġa jidher li hemm xi ħaġa u jħalla jisu trail. All right. Is-sonori tkun interessanti. Ejwa. Interessanti. Tiżid xi ħaġa oħra. Li kont ħanajt fuq tas CE5 biex ma nbeżżawx in-nies għax inti naf li inti l-ewwel wieħed li għat li ma tixtieqx tagħmilha. Dem xi ħaġa li hija tipo għax tkun qiegħed magħna obbligatorja. Min irid you are welcome to join, I don't mind nagħmilha. Jiena osserva ma mhux I don't mind nagħmilha x'jiena ma nibżax minn dawn l-affarijiet bħal speċi allura fimt għandna kumment ma' Natal Vella, rajt naf minnu Natal u koll, ġili rajtu. Suppost li dawn li interess saħħom li jihdu l-pjaneta tagħna, kieku jridu jieħdu il-biraħ kombinazzjoni Natal. Ħalluha. U le ħanajda. Ħanajda. Għax jisna minni għaxi il-podcast. U le ħanajda. Ara biex ngħidu dawn li qed issejħulhom għaljeni jridu jieħdu l-pjaneta tagħna sewwa. Ma aħna nafu li throughout history daw ma x'inhuma l-UFOs ilhom jidru eluf kbar ta' snin. Ġifieri fid-djarju ta' Kristofru Kolombu wkoll isemmi li raw xi ħaġa ħirġa mill-baħar ħafna minn dal-affarijiet. Ir-Rumani kienu jsejħulhom flying shields. Jekk taqra l-Bibja mimlija UFOs, ġifieri dija xi ħaġa anki tara pitturi antiki, anki reliġjużi, tara anki tpinġijiet fuq ħitan ta' żmien Hypogeum. Dawn dejjem kienu jidru, kienu jeżistu. Dak iż-żmien konna għadna laqqas suffarina ma vvintajna, ħseb wara kemm vvintajna lighter u flamethrower. Sawa waqqas nuclear warheads. Ġieri li kieku vera riedu d-dinja tagħna dawn ma kinux iħalluna minn Jordan daqs naqra insiru far. Sawa bħal matt il-bieraħ. Għax jiena ngħid illi jekk jidħol li Jordan daqshekk id-dar jien nipprova naqbdu qabel ma jsir li daqshekk. Mhux inħallih jkolli kullum kien bħal ma din nagħmlu jagħmel il-bniedem jaqret id-dinja. Ġifieri kieku vera jridu d-dinja tagħna daw ilhom li ħaduha. Mhijiex ma nemminx illi hija każ ta' invażjoni. Jiena ħanitkellem l-opinjoni tiegħi personali u marret n-influenza għal-ħat jena palma dejjem tafu dejjem najda li jena ma nemminx li dawnu ma ġejjin minn dinjiet oħra. Imma naħseb li qegħdin u naħseb kienu għaw qabilna. Ovvjament. Le, kollox jista' jkun. Il-biraħ tkellimna fuq il-paper li għadha kemm ħarġet minn Harvard u grupp ta' xjenzati kitbu din il-paper u konkludew fis-sens. ħarġu 4 points li fil-podcast il-biraħ tkellimt fuqha. Ejwa xejt l-ħafna. Marriċ, lalla, naqra xejt li minna. ADHD, ma skużawni għax jissejt sober minnu. Inkulet ngħid xi ħaġa u titlif lil fil. Skużani. Xi ħaġa oħra gerfixt li moħħi l-bieraħ. Ma dawn insomma ħarġu b'4 probiltajiet. Ma rridx ngħidhom illum għax ma rridx noqgħod nerġa' nirrepeti li għadt il-bieraħ ħalli taraw il-podcast ukoll taraw l-episodju. Imma hija interessanti ġifieri huma 4 possibiltajiet jien ħassejt illi waħda minnhom naqra żgħira tad-daħ imma 3 l-oħra huma tajbin huma possibbli. Żidlek magħha jiena ukoll missa jarawha. Eżatt, aħjar għax inkella. Xtaqt nur il-video ta' dawk it-tnej tal-Ant-Man. Mirko, nistgħu naruh? Ija tawnek fuq il-paġna kuntatt ix-xerjajt u hemm translation bl-Ingliż. Biex ikollhom tip ta' idea Hemmu. Minix ċert akkux it-twil dan. Taf xemm ukoll ħabib tagħna żamm materjal fidu ta' xi ħaġa stramba u kellem xi nies tal-lokal ukoll. Fejżam dal-materjal stramp. Issa għandin intaqami għaw suppost għad-dokumentarju naħdu l-video. Tajjeb. U mux. Ma nafx ekkux ħajnstama s-sound, imma insomma s-sound ma jinteressanix fil-verita. Għaxan tħum bil-Portugis. Imma mis-subtitles bl-Inglis ġifieri. Imma da mux kas iżolat bis-semmek, da anki jett nsemmu għax darajt South America. Imma anki l-Azja huwa post prominenti wkoll.
ħajaraw il-video mela ħnoqdu kwieti. Għallu alien, għallu what is it? Tuppa speċi il-terminoloġija ma jafiex. Manka nawabu. Is one who lives underground. Became an ant. It's a big ant, we call it Munkanawabu. Aradi, it takes a person's spirit underground. Daw l-istejjer u koll, daw smajnijom ħafna anke fil-folklor tal-feris u daw l-affarijiet, ġifiri. Da palma najdu, palma kien jgħid Jacques Vallée u dejjem ngħid jien ukoll ġifieri li dal-fenomenu jista' jkun illi dak li throughout history huwa l-istess fenomenu ma jilbes kappell jew jilbes maskla differenti skont l-era. Passport tu Magonja. Fimt? Eżatt, minn qatt ma qara Passport tu Magonja. Naħseb jagħti ħanajtek Tafx, irrit Deskrizzjoni tajba. Dem irrit niddiskuti miegħek u tul darba l-insa. Witness of Another World. Ma nafx jekk rajtux. No. Ta' James Fox. Ta' dak it-tifel li fl-Arġentina li kellu kuntatt meta kien żgħir u issa kiber u għadu jisofri konsegwenzi tagħhom. No, no. Storja vera interessanti kien ħada James Fox ġifieri u kif he captured the emotions. James Fox għat jaħdem fuq xi dokumentarju ġdid iwa. Suppost jekk musser żball ħireġ għal Settembru jew Ottubru. Bajt nebgħatlu biex forsi nkellmuh. Ħireġ għadu kemm ħareġ il-ktieb tal-ewwel Eżando. Le ħireġ dak għadu ħireġ. Dak għadu ħireġ suppost f'Lulju. Minn għalijak musser żball fi-2050 jew 28 ta' Lulju ħireġ. U il-ktieb ta' Uwejja. Blink-182 għaw. Ta' Tom DeLonge. Ta' Tom DeLonge ħareġ issa. Ejja. Ejja, ħareġ issa t'mandix, però. Ma rajtux dak għaskonna. X'ismu nixtrih. Ovvjament mis-social tajt. Allura kollox. Għandna xi kommenti ieħor. Marija Tart, nsellimlek Marija. Jekk ikun hemm collective energy li jkunu qegħdin jimmeditaw fuq l-istess ħaġa C5, hemm ċans kbir li jattiraw dak li jkunu qegħdin jimmeditaw. Għax il-ħsibijiet għandhom saħħa kbira, naħseb jiena li jien ma jidrux ta' spiss għax naħseb ma jinteressaħomx daqshekk minna. Għandhom affarijiet oħra x'jagħmlu. Ovvjament, imma aħna vera fucking interessanti, Aħna fucking interessanti ta' vera. Min ħajda jara koċċadin jiġġieldu joqtlu xulxin, jivvintaw affarijiet vera strambi biex joqtlu xulxin ukoll, ma naħsibx li xi darba ħati qaff. Kreazzjoni stramba. Stramba, l-ostja distruttiva l-aħħar. Distruttiva, Darba kont ktibt quote. U tajtek. Humans were engineered to be slaves and programmed to self-destruct. U ħanajlek għadni sallum il-ġurnata ngħid li vera. Mela kitti tiżid xi ħaġa oħra qabel ma nagħmlux. Le ta' naħseb semmejna l-event ħanarġa' ngħid li C5 min jixtieq jiġi u ma jħux sem fiha. Nerġa' nfakkarkom li Ricky nadduda u tfajnek fuq. Ġenerali. Ħeġġiġkom is-segwu. Aħna naraw. Taraħ jikkommenta. Aħna d-dokumenta s-series li qed nagħmlu sieħbi. U ħantuhom trailer dal-waqt tas-series. Nirringrazzjakom u għandna podcast ħirġa dal-waqt u nispjegawkom iktar dik il-ġimgħa tal-event. Grazzi tal-segwuna u narawkom, guys. Thank you. Thank you. Perhaps we need some outside universal threat to make us recognize this common bound. I occasionally think how quickly our differences worldwide would vanish if we were facing an alien threat
outside this world.